E kif imwiet fil-budget li għadda minn għada se jitħallsu l-pagamenti tal-għotja ta' 300 euro fis-sena lill-anzjani li għalqu 75 sena u li għadhom jgħixu fi djarhom. Ma' 29,000 anzjan u anzjana se jieħdu bejnietom aktar minn 8,500,000 euro. Matul l-istess jum se jitħallas ukoll il-bonus għal dawk il-persuni illi ħallsu l-bolol iżda m'għandhomx pensjoni. Dan il-bonus beda l-ewwel darba fl-2014 u din is-sena żdied b'50 euro oħra. B'dan il-pagament dawk li kienu ħalsu aktar minn sena bolol iżda inqas minn 5 snin se jieħdu bonus ta' 200 euro filwaqt li l-bonus ta' dawk li ħalsu aktar minn 5 snin bolol se jiżdied għal 300 euro fis-sena. Min din l-għotja se jibbenefikaw 11,618 persuna b'nefqa totali ta' kważi 3 miljun euro. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon għalli danu xhieda tal-impenn li għandu dan il-Gvern biex ħadd ma jaqa' lura. Tenna li riżultati ekonomiċi tajbin li qed jinkisbu fl-aħħar snin qed jagħtu l-frott fil-qasam soċjali permezz ta' benefiċċji bħal dawn u oħrajn immirati għal persuni l-aktar fil-bżonn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.